Matul sibt xemxi u rebbi bosta familji, anzjani u turisti setgħu jsegwu l-proċess ta' twaħħil ta' ċriki tal-asafar fir-riserva naturali tas-Simar fis-Salina. Attività li ġiet imtella mill-BirdLife Malta. Net News kien preżenti għal din l-attività fejn tkellimna ma' Mark Gawci li huwa wieħed mill-uffiċjali ta' BirdLife Malta. Huwa spjega lan u s-sinifikat ta' din l-esperjenza. Il-bird drinking hija għodda li bażikament tittina informazzjoni importanti ħafna fuq l-asafar li jkunu hawnhekk. Kif rajtu forsi ftit iktar kmieni. Fil-filmat kellna zanzarell iswed, asfur tal-passa li naraw fir-rebbija u naqra inqas fil-ħarifa, dan l-asfur jieqaf hawnhekk biex jistrieħ, biex jiekol qabel ma jkompli l-vjaġġ tiegħu lejn in-nord tal-Ewropa fejn ibejjed. F'kummenti li tal dan l-istazzjon Mark Gawci tkellem ukoll fuq il-varjetà ta' asafar li jibdew triqithom mill-Afrika u li eventwalment javanzaw fl-Ewropa. Llum oġobna li naqsmu dan il-xogħol li nagħmlu man-nies u kuntenti li hawn nies preżenti biex inkunu nistgħu nispjegawlhom x'varjetà ta' asafar jistgħu jaraw fir-rebbija fil-Gżejjer Maltin. Dawk preżenti setgħu jaraw speċi differenti ta' asafar fosthom vjolini, ħadran u iż-żanżarell iswed b'dimostrazzjonijiet minn esperti b'rabta ma' dan il-proċess ta' twaħħil ta' ċrieket. Din l-attività tifforma parti minn proġett ta' riċerka li l-BirdLife qiegħda twettaq biex tiġbor informazzjoni dwar l-asafar.